Ma' sbieħ it-tnejn filgħodu grupp ta' dimostranti daħlu jipprotestaw fil-binja ta' Kastilja. Id-dimostranti ntefgħu bil-qiegħda mal-art tal-ħabta tas-7 ta' filgħodu u qattaw 6 sigħat bil-qiegħda fid-daħla tal-uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-Pulizija qalet li kien l-ħabta tas-7 ta' filgħodu li waslilhom rapport dwar din il-protesta li kienet tidher waħda paċifika u taħt kontroll. Madankollu One News jinsab informat illi fil-ħin illi d-dimostranti taw is-salt biex jidħlu Kastilja kien hemm soldat li ġarrab ġrieħi ħfief. Bħalma seħħ f'dawn l-aħħar jiem, id-dimostranti tħallew jagħmlu l-protesta tagħhom fil-preżenza tal-ġurnalisti, is-soldati tal-Armata u l-Pulizija. Kien l-ħabta ta' nofsinhar li d-dimostranti deru ħerġin mill-bib tal-ġemp ta' Kastilja li jinsab fi triq San Pawl u komplew bil-protesta tagħhom f'nofs ta' triq. Uħud minnhom deru wkoll jirrifjutaw ordnijiet mogħtija lilhom mill-Pulizija. U waqt li kienu qegħdin isabtu mal-bib ta' Kastilja, spiċċaw jinfexxu jattakkaw lil xulxin. You enjoying the picnic? Mort nejjek ja faxxista. You're enjoying the picnic? How dare you come and make fun of us here? Hemm bżonn li jkun hemm xi ħadd vojt bħalek. Ilu għaw jitħaq u jiddieħeq ma nafx kemm. Jitmejjel lajtu jien jitmejjel bin-nies hawnhekk. No, please, we're not going to give you anything. Intant fi stqarrija s-Sindku tal-Belt Alfred Zammit flimkien mal-Kunsilliera Laburisti appellaw għall-għaqda nazzjonali u biex jirrenja is-sens komun f'dawn iċ-ċirkostanzi. Qalu li r-residenti Beltin qegħdin ibatu l-konsegwenzi bħalma qegħdin ibatu il-ħwienet fil-Belt b'rapporti ta' nuqqas ta' beħ bil-konsegwenza ta' telf ta' impjiegi. Il-Kunsill tal-Belt qal li dak li nbena tul is-snin fil-Belt jista' jintilef jekk mhux se jiġi mħares l-interess nazzjonali minn kulħadd. Sostna li bla ma jiċċaħħad id-dritt li wieħed jipprotesta, appella biex f'dan iż-żmien ta' għaqda inħallu s-serenità tirrenja u bekk il-familji jkun jistgħu jidħlu l-Belt igawdu l-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.